Kif aħna ħbib nispera l-ewwel li tinsabu tajbin qabel xejn jekk forsi waqt dan il-video log qegħdin taraw xi ħaġa li għandha xi tip ta' konnessjoni ma' l-eliminazzjoni tal-Juventus il-bieraħ miċ-Champions League din hija purament koinċidenza u xejn iżjed. Come mai? Ħanifqu wara ħanqilbu fuq il-Formula 1. Provi ta' kwalifikazzjoni għall-Grand Prix tal-Gran Brittanja għal darbohra il-Mercedes iħanżru il-starting grid l-ewwel Valtteri Bottas, it-tieni jispiċċa Lewis Hamilton u nistgħu ngħidu hekk li s-supremazija u d-dominju Mercedes ikompli warahom Nico Hülkenberg. Ir-Racing Point illi tagħti Nico Hülkenberg it-tielet l-aħjar ħin u appuntu t-tieni fil-lira u tkompli żżid dil-marja ta' kwistjonijiet li hemm fir-rigward ta' brake ducts u mhux brake ducts. Il-bieraħ ħarġet ukoll aħbar illi il-Racing Point ġew mogħtija 15-il punt ta' penalità. Jien narahom ftit fil-fattant hekk illi Renault, Ferrari u McLaren appellajna minn din id-deċiżjoni u jista' jkun ukoll ħajkun hemm il-kontrappell min-naħa ta' Racing Point u tal-Mercedes. Naraw din kwistjoni se tiġri sa flattant Advantage Racing Point li b'Nico Hülkenberg ikkwalifikaw it-tielet u Lance Stroll fuq ir-Racing Point l-oħra spiċċat il-prof ta' kwalifikazzjoni fis-sitt post. McLaren, kapitlu McLaren, ma nistax ngħid li kuntent il-nuħmib tiegħi. Għall-ewwel darba dal-istaġun kellha naraw karozza McLaren li tinqala fi Q2, Carlos Sainz li għada appuntu ser jibda fit-13 pożizzjoni min-naħa l-oħra, Lando Norris ser jibda l-10. U Lando, nfakkarkom il-ġimgħa l-oħra kien wissina dit tiġrija se tkun diffiċli anke minħabba l-fatt li hemm għamlet differenti ta' tajers għal daqstant biex indikom eżempju, it-tajer l-iktar ibes għal din il-ġimgħa huwa it-tajer il-medju kien it-tajer il-medju l-ġimgħa l-oħra għal daqstant dawn jistgħu wkoll differenza ta' setup kemm infakkarkom biss ħaġa ħbib tiegħi supporters tal-McLaren il-punti jittieħdu il-ħadd u mhux is-sibt għalkemm jien milli qed nara ninsaf titqalbu maqtuwa għal-għada, imma insomma kif jgħidu t-Taljani staremo a vedere. Ir-Red Bull darba daħlu biż-żewġ karozzi fil-starting top 10, Verstappen il se jibda ir-raba fil-waqt illi Alexander Albon se jibda d-disa ftit titjib min-naħa ta' Albon forsi il-fatt li t-tim issa ta' mekkaniku tal-kalibru ta' Simon Rennie li ħadem sew ma' Sebastian Vettel kif ukoll ma' Daniel Ricciardo tista' wkoll tgħin il-Tajlandis, l-Anglo-Tajlandis itejjeb is-sitwazzjoni ta' dawk li suppost kellhom jisfidaw għat-titlu din is-sena. La semmejna l-Daniel Ricciardo jerġa' jagħmilha jispiċċa il-ħames fil-provi ta' kwalifikazzjoni wassal ir-Renault għal darb'oħra fil-pożizzjonijiet ta' fuq tal-provi. Jiena fil-fema tiegħi naħseb li jamertu tas-sewwieq il-kobor ta' sewwieq li hu biss ikonna nammettu li Renault qegħdin jagħmlu titjib u fil-battalja r-raba post ħansejħula hekk jew it-tielet post sejħula li tridu qegħdin jgħidu tagħhom ukoll. Ferrari min-naħa l-oħra għandna lil Charles Leclerc li ħajbda s-seba' Sebastian Vettel għal darb'oħra barra minn Q2 din id-darba u iċ-ċinku ser jibda mit-12 pożizzjoni. U hawnhekk nixtieq nagħmel domanda lit-tifożi u nixtieq li forsi nisma' minn għandkom ukoll. Il-ġimgħa l-oħra fit-tmiem it-tiġrija l-kbir Damon Hill qal illi il-Ferrari komplew juru li huma A1 car team. Il għaliex qed jitfgħu kollox fuq Leclerc u il-Vettel ħanużaw il-kelma qed jinjorawh. Taħsbu li għandu raġun Damon jgħid hekk jekk le nixtieq nisma' tagħkom ukoll f'dan il-video log. Mill-bqija nistgħu nistennew fuq għada le qabel xejn rimarka oħra George Russell jerġa' jagħmilha barra minn Q1 ħajibda l-15 imma ikompli juri s-sinjal ta' titjib illi hemm fin-naħa tal-Williams fil-fatt Nicolas Latifi ser jibda appuntu jekk ser żbaljat Latifi se jibda fit-18 pożizzjoni u nistgħu ngħidu hekk li qed naraw ukoll xi ftit titjib mit-tim tal-Williams f'dawn il-sessjonijiet ovvjament il-ħadd hija storja oħra li ma tantx qed pjaċir nara hija il-Kimi Raikkonen fl-20 post
bħala partitarju tara jkun hemm dina tweġġani ftit. Ma naħseb ma noħodux bi kbira jekk jibqgħu sejrin hekk l-alfa li kimi jaqbad jgħidilhom baj qabel l-aħħar tal-istaġun. Għada nistennew ovvjament doppjet ta' Mercedes, minix qed immur iżjed il-bot, jien personali ma neskludix li jirbaħ Hamilton lanqas, biss kollox jista' jiġri. Id-domanda effettiva l-għada hija kif se jġibu ruħhom it-tajers waqt it-tellieqa li hu żgur li ser ikollna pit stop żejjed minn kulħadd biex nevitaw il-frakas li kellna fit-tiġrija ta' qabel, kif ukoll jiena nispera illi il-McLaren nirranġaw ħalli forsi inkomplu nġibu l-punti u nibqgħu niddefendu l-post li għandna mal-ewwel erba' fil-klassifika tal-kostrutturi. Inkitbu fuq il-paġna ta' YouTube għal iżjed video logs ta' din ix-xorta, klik, kontribut ġurnalistiku, inkitbu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook kif ukoll fuq il-paġna tal-kollaboraturi l-ġodda tagħna Ejabet, klik fuq iż-żewġ siti, live gaming fuq Twitch, inkitbu fuq l-istazzjon tagħna ta' Twitch Antonello Sportsblog kif ukoll fuq il-paġna ta' Velocity Esports Racing, fejn fakkarkom li għaddejjin ukoll applikazzjonijiet għal kampjonat ta' Velocity li se jkollna appuntu matul ix-xitwa, klik, infakkarkom ukoll għal iżjed kwoti rigward il-Grand Prix ta' Silverstone, tinsewx il-sit ejabet.com, klik hemmhekk ukoll kif testu minn dan kollu bħalma dejjem ngħidilkom għamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-serata tajba ħbieb. Come mai la Champions League tu non la vinci mai. Sorry.